Il-kumpanija internazzjonali TrustStamp ħabbret li s-sussidjarja tagħha TrustStamp Malta Limited għadha kemm intanżlet biex tieħu sehem dirett fl-inizjattiva strateġika tal-Unjoni Ewropea dwar teknoloġiji tas-semikondutturi bl-appoġġ tal-Malta Enterprise. Il-kumpanija f'pajjiżna li tipprovdi soluzzjonijiet permezz tal-intelligenza artifiċjali lil diversi setturi fosthom banek u kumpaniji finanzjarji tqabdet għal programm Ewropew li jgħaqqad stati membri, industri u istituzzjonijiet ta' riċerka biex tissaħħaħ is-sovranità teknoloġika u r-reżiljenza tal-Ewropa fis-settur tas-semikondutturi avvanzati. Il-programm għandu lan li wassal għall-ewwel implementazzjoni industrijali ta' teknoloġiji ġodda fil-manufattura ta' ċipep. Permezz ta' dan, TrustStamp Malta se tikkontribwixxi bit-teknoloġija tagħha ffukata fuq il-protezzjoni tal-privatezza illi torbot l-identità ta' apparat ma' identità umana verifikata biex tiżgura li l-apparat kritiku jintuża biss minn persuni awtorizzati. Il-partiċipazzjoni bbażata fuq żewġ ftehimiet ta' kollaborazzjoni ppjanati bejn l-2027 u l-2032, suġġetti għall-approvazzjonijiet meħtieġa. Il-kumpanija qalet li dan sar possibbli bl-appoġġ tal-entità governattiva Malta Enterprise li qed tikkoordina u tmexxi l-involviment fil-proġett Ewropew. Qalet li dan l-appoġġ mill-Gvern jirrifletti impenn biex Malta jkollha rwol fi programmi ta' importanza strateġika u biex tissaħħaħ l-ekosistema li taqqat l-industrija u l-akkademja fil-qasam tas-semikondutturi avvanzati u t-teknoloġiji tal-identità sigura. TrustStamp qalet li l-għażla tal-kumpanija tagħha tirrappreżenta pass importanti għaliha waqt li tkompli tir-riċerka dwar oqsma li jeħtieġu livelli għolien ta' sigurtà għal protezzjoni tad-dejta sensittiva.